Triq il-wiet fħal Balzan għaddiet sena u nofs u din it-triq għadha mhix lesta. Residenti għadhom jitkarbu sal-lum għal-risposta dwar meta se titlesta din it-triq. Fl-aħħar ġimgħat il-ħaddiema f'din it-triq prinċipali kont toddhom fuq id waħda u b'sorpriża residenti dawn kienu sempliċement taqattaw tarmak li kien għadu kif poġġa ftit jiem qabel. Fawissu li għadda Net News kien staqsa lill-Ministru Ian Borg għal risposta dwar data meta din it-triq se titlesta. Dakinhar u kien ġab skuża biex baqa' ma tal-ebda risposta dwar it-tlestija tal-proġett. Informati li x-xogħol għaddej ġmielu. 3 xhur wara li Ian Borg ipprova jbellaħħilna li x-xogħol mhix ġmielu, dawn il-filmati huma biżżejjed biex Ian Borg jinkixef li kienet iqarraq. Is-sitwazzjoni ġġebdet tant li issa anke l-eks mexxej Laburista Alfred Sant spiċċa jikkritika l-abbandun li Gvern Laburista ħalla fih lir-residenti Balzanin. Fl-aħħar sigħat fuq il-medja soċjali Sant fakkar lil kulħadd li x-xogħol f'din it-triq beda f'Ġunju tas-sena li għaddiet u ddikjara li issa ilha xhur fi stat diżastruż u li t-triq għadha magħluqa traffiku imħarbta, imħaffra u maqluqa b'xogħlijiet li donhom ma jispiċċaw qatt jew jirrepetu ruhom, it-trufijiet u l-ġnub tagħha imblukkati.